Żagħżugħ ta' 25 sena li jismu ma jistax jixxandar fuq ordni tal-qorti baqa' jinżamm arrestat wara li ġie akkużat li kkawża ġrieħi ħfief lil terza persuna f'argument. Allegatament l-akkużat baqa' jsuq il-karozza waqt li l-vittma kellha qiegħda maqbuda fil-vettura. Fil-qorti nstema' kif l-argument inqala meta l-akkużat kien sejħu lill-ibnu Anton mit-tifel u meta wasal ħass li ma kellux jagħtihula għax kien rieqed. Wara ftit l-akkużat allegatament reġa' mar ħdejn omm it-tifel u nqala argument ma' membri mill-familja tagħha, meta anki hu spiċċa midrub. Fil-qorti ngħad li n-nanna tat-tifel daħlet ida fit-tieqa tal-karozza meta l-imputat tella t-tieqa u saq b'mod perikolus. Il-prosekuzzjoni qalet li l-imputat għamel kuntatt ma' omm it-tifel u weddida. Huwa diġà kellu każ ieħor ta' theddid fuq is-sieħba u allura dan l-argument ifisser li l-akkużat kiser il-kundizzjonijiet tal-ħelsien mill-arrest li kienu ngħatawlu f'Settembru li għadda. Emmanuel Bianchi ta' 38 sena li ma jaħdimx baqa' jinżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħati li seraq speakers minn ġo karozza. Il-prosekuzzjoni spjegat kif il-ġimgħa daħal rapport li terzi persuni raw lill-imputat jisraq minn vettura tat-tip Toyota, il-pulizija arrestat lir-raġel fuq il-post. B'dawn l-akkużi l-imputat kiser ordni ta' probation mogħtija lilu fl-2018. L-imputat ma kkoperax mal-awtoritajiet waqt l-investigazzjoni. Sirjan baqa' jinżamm arrestat wara li prova jitlaq mill-pajjiż b'dokumenti folots. L-akkużat inqabad b'karta tal-identità falsa fl-ajruport qabel kien seqbad titjira lejn Brussell. Is-Sirjan kellu wkoll ċertifikat tal-vaċċin maħruġ fuq id-dettalji folots bħal dawk tal-karta tal-identità. L-akkużat ikkopera mal-pulizija u ammetta li xtara l-karta tal-identità mingħand terzi persuni li swietu 1,200 euro. Id-difiża talbet għall-ħelsien mill-arrest u argumentat li l-akkużat ma jafx jaqra u bekk ġie ingannat. It-talba ġiet miċħuda mill-qorti.